Mela, ftit momenti wara tmiem il-Grand Prix ta' Spanja tal-liqa illi kellna aspettattiva mod, iżda fir-realtà l-aspettattivi tagħna kienu ngħidu hekk ma ġewx rispettati għaliex il-tim ta' Red Bull ħadu pjatta fil-Barcellona Max Verstappen u Sergio Perez illi jiġu l-ewwel u t-tieni għal daqstant issa prattikament kif se naraw ukoll f'diversi grafiċi li ħanippreżentalkom il-sitwazzjoni fil-kampjonat inqelbet nistgħu ngħidu hekk. Biss ejja ħalli flimkien naraw naqa' ir-riżultati illi kellna ġewwa Barcellona kif għadni kemm aċċennajt Max Verstappen jirbaħ il-Grand Prix ta' Spanja fuq Sergio Perez u t-tielet George Russell illi kellu tiġrija tajba wkoll għat-tim tal-Mercedes. Fil-fatt tajb ngħidu wkoll illi Perez lab il-logħba tat-tim li wkoll kien minnhom l-ewwel iżda ukoll il-Mexico kellu iċċedi postu għal sieħbu. U fil-fatt il-mek ukoll qegħdin forsi tistaqsu x'sar minn Leclerc. Imma qabel ma tkellmu fuq Leclerc naqraw ukoll il-kumplament tal-ewwel 10 kif ġew Carlos Sainz ir-raba' għal Ferrari, Sir Lewis Hamilton il-ħames, Valtteri Bottas is-sitta, u mbagħad għandna lil Lando Norris fis-sandwich tal-Alpine u Yuki Tsunoda iġib l-aħħar punt għall-Alfa Tauri. Min-naħa l-oħra u mbagħad is-sewwieq l-oħra tal-McLaren Daniel Ricciardo jispiċċa 12 leb waħda ta' distak bejnu u bejn ir-rebieħa. U għaldaqstant tajjeb illi wkoll issa nibdew nitrattaw ftit it-temi tat-tellieqa kif għedna Verstappen kellu rebħa komda u dan għaliex ukoll Leclerc illi kien l-ewwel nistgħu ngħidulkom il-weekend sħiħ l-ewwel imma iċċali sofra problemi ta' magna illi ma permettewlux illi jispiċċa t-tellieqa għaldaqstant Charles Leclerc kellu jirtira u konsegwenza ta' dan ukoll tilef mhux biss l-ewwel post fil-klassifika tal-Grand Prix ta' Spanja iżda wkoll anke fil-klassifika tas-sewwieqa. Issa Verstappen tela fuq il-quċċata fuq il-klassifika tas-sewwieqa se nitkellmu iżjed tard. Kif għedna Sergio Perez illi rnexxielu wkoll jispiċċa t-tieni lab il-logħba tat-tim fejn kien hemm bżonn jersaq u wkoll ġie ippremjat punt żejjed ta' l-aktar leb veloċi tat-tellieqa ħin ta' minuta 24.108 kien il-ħin illi il-Mexico għamel biex hekk ukoll ħa punt żejjed li żgur mhux forsi ser ikun importanti għal fini tal-kampjonat tal-kostrutturi. George Russell spiċċa t-tielet tellieqa oħra eċċellenti għal bniedem minn Norfolk fl-Ingilterra fejn nistgħu ngħidu li kellu tellieqa pożittiva oħra, nħu pjaċir li nara sewwieq tat-talent ta' Russell qiegħed hemm fuq, qiegħed ukoll ħabbata mal-kbar, għalkemm ukoll nistqar illi x-xorti għenitu xi ftit ukoll bejn l-irtirar ta' Leclerc, bejn ukoll il-fatt li Sainz u Sir Lewis Hamilton kellhom xi inċidenti. Biss is-supporters tal-Mercedes illum għandhom il-fejn jkunu sodisfatti bil-wirja ta' George u anke wkoll bil-wirja tas Surwiċ li fit-tluq rajnieh ukoll jaħbad ma' kellu kuntatt ma' Kevin Magnussen tal-ħass, iżda kif qegħdin naraw f'dil-grafika hawnhekk irnexxielu jitlaq il-ħames u meta anke kont qiegħed nitkellem ma' xi partitarji tal-Mercedes li qalu li seta anki jiġġieled tar-rebħa mis-Surwiċ kif ġew l-affarijiet. Jiġġieled ċar-rebħa jew le, naħseb li għandi dubji, imma fil-fema tiegħi probabbli kien jiġġieled li nsieħbu għal
podju, żgur mhux forsi li fil-voti li ħanħorġu għada is-Sur Wiċ ħajkollu vot qoli ħafna bħalma se jkollu vot qoli ħafna ukoll George illi fil-fema tiegħu wkoll anke llum naħseb permezz ta' dan il-podju kien sinjal illi xi ftit ta' titjib ngħidu hekk kien hemm fil-kamp tal-Mercedes u dan irridu neknoloġjaw anki għal min ukoll forsi kritikani li fil-kummenti ta' wara sessjonijiet ma semmejt xejn fuq il-Mercs. Nispera li jekk minnu qed jismani il-sema diskors li għamilt fuq it-tim favorit tiegħu u nista' ngħidu hekk teknoloġjajna l-fatt ukoll illi għamlu it-titjib. Ferrari, il-Ferrari kellhom tellieqa ħażina ħafna, kellhom tellieqa diżastruża. Leclerc ma spiċċax, Sainz reġa daħal fil-gravel trap u hawnhekk hekk jien għandi domanda f'dan l-istadju kemm Sainz u qed ireġi il-pressjoni illi hemm bħalissa fl-ambjent ta' Maranello. Ma rridux ninsew ukoll illi altru tkun ma' tim bħal manki bir-rispett kollu kienu l-Ferrari s-sena li għaddiet jiġġieldu għal xi podju l-hawn lem, altru tkun qiegħed ma' tim illi lan tiegħek huwa li terbaħ il-kampjonat. L-Ispanjol ġi ir-raba' 45 sekonda bot mir-rebbieħa fil-fema tiegħi naħseb illi bħala riżultat ngħidu hekk. Il-limita danni iżda xorta waħda mhux sodisfaċenti għat-tim tal-Ferrari u inqas għal Carlos Sainz illi din is-sena żgur mhux forsi qegħdin jkun hemm aspettattivi kbar u aspettattivi ta' addirittura rebħ. Żgur mhux forsi illi l-ġimgħa d-dieħla ħankunu f'Monte Carlo il-Ferrari mhux talli trid tirrispondi tal idealment iġġib doppjetta u tagħlaq it-toroq għalkemm imbagħad hemmhekk nafu x'rekord għandu Leclerc imma fuq dik hija storja oħra. Nitkellmu ftit issa fuq il-pożizzjonijiet minuri. Valtteri Bottas jerġa' jkollu riżultat tajjeb hawnhekk fis-sitt pożizzjoni, riżultat ieħor solidu għat-tim tal-Alfa Romeo u riżultat tajjeb ukoll għat-tnejn tal-Alpin illi ġew is-seba' u d-disa' ukoll mis-seba' Alonso rimonta tajba hemmhekk mid-disa' pożizzjoni. Alonso kien l-aħħar kellu jibdel il-magna minħabba xi m'għamel ħanejdu bidla u penalizzazzjoni strateġika naħseb li rnexxiet ukoll għaliex Alonso rnexxielu jispiċċa d-disa' ħin minnhom ukoll rajna ħamel qabża tajba fuq Sebastian Vettel fil-bidu tat-tellieqa. Bastian spiċċa fil-11 pożizzjoni biss naħseb illi is-supporters ta' Alonso naħseb illi għandhom għalfejn ikunu wkoll sodisfatti minn dak illi rajna illum naħta ġo Barcellona. Il-McLaren, Norris 8, Ricciardo 12. Ġbarna l-punti, Iva. Ġifieri ma nafx, jekk dan huwa l-aġġornament l-10 aġġornamenti li ġibna fil-karozza ma tantx qed jewgaru tajjeb. Meta tqis illi mill-ġdid tkollna alterna bejn u bejn il-grafika jnu nitkellem ħalli wkoll ikolkom naqra idea ta' x'jien ngħid. Meta tqis illi bejna l-ispiċċa 8 Lando Norris u Valtteri Bottas kien hemm 24 sekonda mhux illi jien xi sodisfat ħafna mill-wirja anzi mit-tmiem il-ġimgħa Spanjol u meta tqisu ukoll li Ricciardo reġa' d-delubda fimni jiena għandi ħafna supporters tal-McLaren li qed jiġu fuqi u jgħiduli Ricciardo qed jażaq, fimni. 5 tiġrijiet issa naħseb illi il-kritiċità Ricciardo se jkolli kontra qalbi ddihom raġuna li jiena prendejt ukoll illi d-darba ma kienx hemm skużi ta' sewwieqa u fimni. Jekk speċjalment Norris kif anke qed jimmarka tajjeb Franco Loisio
ma kienx 100% f'siktu, u għed jippretendi li Ricciardo jkun hemm biex jagħti backup xieraq u nkomplu ntellaw il-punti fil-klassifiċi tal-kostrutturi għaliex nibdil ottava l-Alpin u l-Alfa Romeo ma l-aksan sebuhom warajna laqgħet insemmu l-klassifika tal-kostrutturi. Ejja ħalli ħanibdew minna din id-darba u mbagħad immorru l-klassifika tas-sewwieqa. Fil-fatt ir-Red Bull issa telgħu fil-quċċata wara d-doppjetta li kisbu f'Ispanja 195, Ferrari 169, Mercedes 120, McLaren 50, Alfa Romeo 39, Alpine 34 sissa. Għatanna kuxin komdu hemmhekk fir-raba' pożizzjoni ma kif qed ngħidu il-punti jridu jinġabru. Min-naħa l-oħra il-klassifika tas-sewwieqa issa qiegħda tara wkoll tmexxija differenti għaliex bir-rebħa tal-lum Max Verstappen jitlab 110, 104 Leclerc, Perez, Russell qegħdin tarawhom hemmhekk sitwazzjoni baqgħet stabbli fil-komplement tal-gradwatorja għajr għal 7 u 8 fejn issa Valtteri Bottas qiegħed verament viċin ta' Lando Norris. Lando 39 Bottas 38 u hemm dawk is-6 punti bejn il-Max u ċali illi issa tifirduhom fil-klassifika. Iżjed kummenti bħas-soltu minn irid jgħid tiegħu sakemm għaddejjin bil-din il-video l go ahead. Franco Loisio għal Lucky Child great improvement in top speed and air degrading, but reliability gremlins creeping in. Long season, iva l-istaġun huwa twila tfadal 17 il-telliqa prattikament kampjonat sħiħ jiġifieri kif rajna problemi ta' affidabilta fil-kamp tal-Red Bull, ħanaraw fil-kamp tal-Ferrari. Nistgħu ngħidu hekk li l-istaġunatu twila tfadal ħafna tiġrijiet, tfadal ħafna x'jintqal jiġifieri fadal sew għall-battalja tal-kampjonat kif ukoll fil-każ ħansejħu l-waqt tiegħi għall-ġlieda għar-raba' post illi hemm bejn il-McLaren, l-Alpine u l-Alfa Romeo. Jiena naħseb il-kelli xi ngħid qedtu issa għada jkollna s-soltu karrellati ta' statistika, voti min-naħa tiegħi, eċetera, eċetera, issa il-ħadd li ġej ser jkun qed intelqu f'dik it-trakka li hija kritikata minn ħafna imma wkoll hija l-iktar waħda mistennija minni minn sena l sena, il-Grand Prix ta' Monaco. L-unħaġa nista' ngħid minn issa dan il-massaġġ żgħir il-partitari tal-McLaren tippretendux mirakli il għaliex diġà anki l-istess Lando Norris kien diġà qal Monaco se nbagħtu il għaliex ix-xasi minħabba l-heavy braking mhijiex ser tkun daqstant favorina. Xifti ta' viżi qabel ma nagħlqu qegħdin naħdmu fuq xi ħaġa, ovvjament nhar il-ħamis jirritorna l-programm l-intervista mill-9 l qudiem biss qatt nippjanaw biċċa xogħol, nippjanaw sorpriża żgħira, qegħdin naħdmu fuqha għal daqstant ibqgħu sintonizzati fuq il-medja soċjali kollha tan-netwerk tagħna għaliex għandna frasna xi ħaġa li jekk tirnexxi żgur se tieħdu pjaċir biha. Ovvjament min qed jara l-video minn issa tinkwitaw xejn il għaliex dan dal-waqt se jkun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn hemmhekk ukoll diversi post race rants ukoll il-programmi kollha tal-intervista u sakemm iddeċidejna li waqfuhom il-kummenti ta' wara l-logħbiet tal-Inter dawn issa waqfu. Kif ukoll segwuna fuq il-Instagram fejn hemmhekk ukoll għandna il-paġna tagħna tal-Kamra Sportiva appuntu mill-bqija il-video log tiegħi naħseb jistaqaf hawnhekk, komplu segwu in-netwerk tagħna li żjed aħbari tal-kemm format kemm xejn ridott imma nippruvaw innaqsu mill-kwantità u nżidu mill-kwalità ukoll. Il-komplement tal-ħadd it-tajb il-kulħadd grazzi li segwejtuna u ħudu ħsieb.